Fl-aħħar jiem twaqqaf il-Malta Laboratories Network fi ħdan il-Ministeru għad-Dialogu Soċjali, Affarijiet tal-Konsumatur u Libertajiet Ċivili. Fl-ewwel ħidma tagħha l-Malta Laboratories Network iffirmat Memorandum of Understanding biex il-Gvern juża l-laboratorji tal-Korporazzjoni għas-servizzi tal-ilma għal xogħol xjentifiku. Iċ-Chairman tal-Malta Laboratories Network, Anthony Serracino Inglott, elenka ftit mix-xogħol li se jiġi analizzat fil-laboratorji tal-Korporazzjoni. Fosthom prodotti tal-ikel. Se nibdew bil-pestiċidi, però qed nifformaw networks oħra, pereżempju networks li se nħabbru żed il-qudiem, bħal pereżempju f'aspetti ta' forensika, aspetti ta' DNA determination, se nagħmlu networks fej jinvolvi pereżempju it-testijiet tat-toroq biex naraw li t-toroq ikunu qegħdin jinksow b'metodu tajjeb bi standards għoljin. Se nagħmlu networks pereżempju li jista' jinvolvi it-testing tal-konkrit affarijiet postijiet bħal Transport Malta. Se naraw li jkompli jsir l-iżvilupp tajjeb ħafna li għandna fil-laboratorji tal-meteoroloġija. Il-Kap Eżekuttiv tal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma Charles Brincat qal li dan il-ftehim seta' jintlaħaq wara li fl-aħħar xhur il-Korporazzjoni investit f'tamir ġdid. Nittestjaw affarijiet varji, kontaminanti varji li se jkollok fl-ilma jew kellha fil-drenaġġ. Issa dal-aħħar investejna fil-laboratorji kabbarnieh, investejna f'makkinarju sofistikat ħafna, swilna isu €1,900,000 li parti minnu funded mill-EU. Permezz ta' dan il-ftehim il-Gvern se jiffranka ħafna flus minħabba li qabel kien juża l-laboratorji ta' barra minn Malta għal ħafna xogħol xjentifiku. Il-Ministru Helena Dalli qalet li dan l-investiment huwa eżempju ċar kemm il-Gvern qed jinvesti aktar fir-riżorsi li għandu pajjiżna u fix-xjentisti Maltin. Dan in-netwerk li qed nagħmlu fejn ukoll permezz tal-investiment li qegħdin nagħmlu hemmhekk ċertu testijiet illi sal-lum kienu jintbagħtu barra minn Malta issa sa jkunu jistgħu jsiru f'pajjiżna. Ovvjament hemmhekk it-taxpayer sa jkun qiegħed jieħu aktar valur għal flus għax aħna l-investiment li nagħmlu mill-flus tal-nies, mill-flus il-nies jħallsu fit-taxxi. Allura aħna aktar ma naħdmu biex inkunu effiċjenti, aktar ma naħdmu biex ċertu testi isiru hawn Malta, allura ħanonfqu inqas. Ovvjament mal-ewwel irridu naraw li għandna il-livell għoli meħtieġ sabiex nagħmlu dawn it-testijiet. Il-Ministru ħabbret ukoll li b'investiment ta' €80,000 fil-bidu ta' Ġunju se jibda jingħata taħriġ fi ħdan is-sezzjoni forensika xjentifika tal-Korp tal-Pulizija. Dan se jseħħ wara l-ftehim li ffirmat fil-bidu ta' dan ix-xahar ma' waħda mill-ogħla istituzzjonijiet forensiċi xjentifiċi, dik ta' Netherlands Forensic Institute.